Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U di se nofru għar-Ruħ Mary Buttigieg. Nilqgħu fostna lil-ħutna li qegħdin isegwuna permezz tal-internet, l-emigranti fl-Awstralja, il-Kanada, l-Amerika, l-Ingilterra, postijiet oħra, lill-anzjani fid-djar tagħhom. U nitolbu l-koll fl-imkien ħalli il-Verġni Marija Omna ta' Pinu iġġib il-paċi bejn il-pajjiżi, speċjalment fejn hemm il-gwerer, u l-paċi fil-familji tagħna. Ħuti hemm narfu ħtijietna biex nitħejjew sewwa għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt id-dmirijieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija den Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha lilkom Ħuti biex titolbu għalija lil-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni mqazza Marija bħala eżempju ta' mħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa għamel li l-Knisja tiegħek hija tħares bħala l-preċett tal-imħabba tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin ħad tkun fost il-ġnus kollha tal-art sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidirlu hu minn rajh, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila jfawwarkom b'kull xorta ta' barka. Hekk li dejjem u f'kollox ikollkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Bħalma hu miktub, huwa qassam bil-kotra u tal il-fqar, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerrija u l-ħobb sal-ikel, jagħti u jkattar iż-żerrija lilkom ilkoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. U intom tistanu b'kull ġid, ħalli turu b'kull xorta ta' ġenerożità li bija permezz tagħna jitla' innu tarat il-ħajr quddiem Alla. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Ħini l-bniedem li jibża mill-Mulej. Ħini l-bniedem li jibża mill-Mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek flimkien. Ħini l-bniedem li jibża mill-Mulej. Ġitu għana jkunu f'daru, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Dawl fid-dlam mifeċċa tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa flimkien. Jien il-bniedem iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuqa bil-ġieħ flimkien. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-Mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Missierek li jara dak li hu fil-moħħ jrodloku il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela, meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità ejdek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wieġb ieħor għax dawk jħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi jrodlok hu. Meta issumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek illi jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Għadna kif smajna dan il-Vanġelu illi jistedinna għal tliet opri piji, devozzjonali, spiritwali illi għandna kontinwament ixxettlu fil-qalb tagħna. X'inhuma dawn? Il-karità, it-talb u s-sawm. Huma tliet mumenti illi jgħinu ħafna lir-ruħ tan-nisrani biex tinfetaħ għal Alla u bil-mod il-mod tiskopri l-erf li hemm fil-qalb tiegħu. U din il-qalb li jenna tmexxina billi teħlisna minna nfusna. Il-karità teħlisna minn rabta żejda ma' dak l-għana li jista' jkollna. It-talb jagħmilna iktar fqar għax kif jixed l-istess atteġġament wieħed irid jikseb atteġġament ta' tal-lab ta' bniedem li għandu bżonn kollox illi għal kull nifs li jieħu jrid jitolbu wkoll lill-Alla. U l-aħħar nett is-sawm illi tiċċaqqat minnek innifsek minn dak kollu li ħafna drabi jidher li hu essenzjali bħalmu għal-ikel imma mhux biss l-ikel imma wkoll rabtiet u xewqat u ħtiġijiet li nistgħu noħolqu. F'dan kollu x'naraw? Naraw li l-bniedem fuq l-eżempju ta' Kristu irid jitbattal minnu nnifsu. Jgħidilna San Pawlu li tiegħu lil Filippin għal Kristu li kien Alla ma qagħdx iqis tiegħu li hu daqs Alla, imma tneżża minn kollox billi ħan natura tal-sejl. U d-dixxiplu veru illi jrid jixbaħ lil Ġesu irid jitbattal minn dak kollu li jaħseb li hu tiegħu. Jitbattal mill-ħtiġijiet tiegħu, jitbattal mill-rabtiet tiegħu, mill-ħin tiegħu, mill-proġetti tiegħu. Mudell ta' dan id-disċepulat ta' dil-lotja hija il-Verġini Marija. Ħafna drabi meta aħna insibu ispirazzjoni, meta l-mulej jispirana biex nidħlu f'intimità, biex nitbattlu minn nfusna, sa nsibu ħafna xi fixkinna il għaliex aħna marbutin ħafna mal-proġetti tagħna. Kull wieħed u waħda minna għandu ħolm għalih innifsu, għall-familja tiegħu, għaċ-kejknin tiegħu. Però meta wieħed jabbanduna lilu nnifsu fil-proġett Alla, isejb ferħ u għena bla tmiem. Meta kien hawn il-Papa Franġisku f'April tas-sena 2022 kien semminna l-fatt li hawnhekk għamel manbena is-santwarju kien hawn dik il-kappella x'kejknem sejħa l-Kappella tal-Ġentili. Imma tant ma kienitx importanti illi f'waħda mill-visti pastorali tal-isqof ta' dak iż-żmien kienu waslu wkoll illi iwaqqawha ħalli
ma tibqax iktar dejn id-devozzjoni u ma tkunx iktar ta' periklu. U minflok waqgħet din il-kappella kibret u saret santwarju għax hekk kien fil-proġett Alla. Allura meta wieħed ineħħi fil-ġemp il-proġett tal-bniedem u jdaħħal il-proġett Alla, allura Alla jagħmel ħwejjeġ kbar. Tfakkarna f'dik il-parabola tal-qamħa li taqa' fl-art. Jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, ej tibqa' weħeda. Imma jekk taqa' fl-art u tmut, ej tagħmel ħafna frott. Din hi l-missjoni ta' kull nisrani, ta' kull imammet, ta' kull bniedem li jkun devot tal-Verġin Marija. Inwarbu fil-ġemp il-proġetti tagħna, l-interessi tagħna, u nfittxu biss b'dixxerniment bil-qawwa tal-Ispirtu Santu dak li mulej irrid minna. Il-Verġini Marija, mudell ta' talb ta' dixxerniment, ta' stakkament, ta' dixxipulat perfett, kif tgħidilna llum inġenzjum tal-Konċilju Vatikan it-Tieni, li inna iddawwalna u tixprunana biex nagħmlu biss dak li jrid Alla minna. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Tolbu għalina un preżenti biex kif aħna devoti u nżommu dawn l-erbat ta' devozzjoni bitħejjija għatluħ tagħha fis-sema, ew nitolbu lill-Verġini Marija biex tbattanna minna nfusna mill-ħolm firaħ tagħna, mir-rabtiet żejda magħna nfusna u torbotna iktar ma' dak li l-mulej jrid li nagħmlu fil-proġett tiegħu ta' mħabba nitolbu. Għal dawk li tbedu mill-prattika tal-fidi biex il-Verġini Marija permezz tal-kelma ta' bina Ġesu tmissilhom mill-ġdid qalbhom u treġġaħħom lura fil-merħla tagħha. Nitolbu għal morda kollha tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tiġrib il-kbir, biex ikollhom il-konsolazzjoni, il-fejqan, is-saħħa, it-tama illi għandhom bżonn. Nitolbu għal morda tal-isptarijiet tagħna li nweduhom it-talb tagħna kull meta nżuruhom, għall-anzjani tagħna, għal persuni li jinsabu weħidhom biex il-Verġini Marija tkun ta' wens u kenna għalihom. Nitolbu għall-emigranti kollha tagħna, speċjalment dawk li qegħdin iżuruna f'dawn il-ġranet biex jieħdu magħhom tifkiriet ta' fidi imħeġġa għal mulej Ġesu biex meta jerġgħu lura jiskopru b'ħeġġa kbira iżbuħija illi jappartjenu lil mulej Ġesu u lil ġemgħa Nisranija. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi bejn l-Iran u Iżrael, l-Iżrael u l-Palestina, l-Ukranja u r-Russja, għal familji tagħna, għalina il-kol biex inkunu membri u mħeġġin disċipli ta' paċi u kultura ta' slim. Nitolbu fiskiet ta' qalbna indawru l-ħarsa tagħna fuq il-wiċċa żejs tal-Madonna fil-kwadru tagħha. Hemmhekk impoġġula lilna nfusna ix-xewqat tajba tagħna lill-leżiż tagħna. U nitolbu għal dawk illi talbuna niftakru fihom. Bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbejn issa u fis-sija
Itolbuhom ti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missi li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament tas-salvazzjoni daw l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġin Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħal eżempju ta' qima spiritwali ta' dik il-qima li bi aħna nofru lilna nfusna bħala sakrifiċċju qaddis li jogħġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuqqaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj. Għaliex fil-kobor bla qies ta' tjieba tiegħek intajt lill-Knisja Verġni il-Verġini Marija bħal eżempju ta' qima vera. Verġni li tisma' tħaddam bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Verġini li titlob, tfakkar il-kobor tal-ħnina tiegħek, kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għaż-żewġ arajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. Verġini li tobdi, tnissa liben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li jgħilhom tal-poplu tal-patt il-ġdid. Verġni li toffri, tidher quddiemek fit-tempju bl-ewwel imwieled tagħha u tilqa' lil ħajtu li ħajtu joffrija b'sakrifiċċju fuq l-għowda tas-salib. Verġni li tisar, tistenna bla qiegħda l-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna l-miġġija tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġli offer kbir infaħruk u intennulek qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, bierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati għal ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kullu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxarret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' d-dunubiet. għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek nistennew. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, birodulek ħajr xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mary Buttigieg li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja, għamil li kifi bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna
اللي رقدوا بالطامة القومين افتكر في الميتين كلها دهلهم قديمك في الدول السبت خان علينا الكل نطلبوك آتي لينا وكل الورد الهية ديم فليمكن ما الفيرجيني مقصة مالا ماريا ما زوجة سان جوزيب ما الأبوستلي ما القديسين كلها اللي يعيشوا في الببريات يكسم البدو الدنيا عامل لي معهم من فخروك وينسبحوك جسو كريستو ابنك بكريستو مع كريستو في كريستو ينعطليله alla missilli tista kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, qabel ma ngħidu din it-talba tal-mistiedna nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna, meta lil-mulej ngħidulu tiġi salt nagħtek ikun li trid, ejjew nafdaw il-ħolm u l-proġetti kollha tagħna f'idejn l-idejn mimlija tama u ħnina għalina f'idejn qalb illi tħobbna ħalli bħal Marja nkunu nistgħu ngħidulu jkun minni skont kelmtek bil-qalb missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Qabżna kull jum matina llum affrinna ذنوبنا bħalma nafru lil min ħati għalina la daħannix fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom misliem nagħtikom misliem tiegħi la tħares lejn dunubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha stimulaqda li inti trid fiha inti tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja ħin jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
għal-bżonijiet tal-familji kollha tagħna. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija jingawduk fl-eternità. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, nitolbu issa li ċelebrajna l-misteri għaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti l-Knisja tiegħek hija tħares bla qiegħda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi mwettqa fl-imħabba u msaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Xi avviżi bis-sena il-festa tal-Madonna ta' Pinu se tiġi ċċelebrata it-2-23 ta' Ġunju peress illi l-ħadd li ġej hija l-festa tal-Corpus Domini. Nhar it-2-23 ta' Ġunju filgħodu fid-9 ikun hawn pontifikal u jitmexxa mill-Isqof Anton li fit-tmiem u għall-ħabta tal-10 tingħat is-supplika. Dak kien il-ħin illi fih Karmni Grima 142 sena ilu semet il-leħen tal-Madonna mill-kwadru. Fil-għaxija fis-7:30 ikun hawn pontifikali ieħor mill-Isqof George Frendo. Tejja l-festa nappellaw biex min jista' jgħin fil-ħasil tas-santwarju li se jsir għada l-ħamis fis-7 ta' flaxija. Ktieb għat-tfal dwar il-Madonna ta' Pinu fl-okkażjoni tal-festa tal-Madonna għadna kemm stampajna ktieb tas-sew sabiħ dwar il-ġrajja u l-istorja tas-santwarju ta' Pinu. Il-ktieb fih aktar minn 60 paġna kollu bil-kulur bi-stampi oriġinali għat-tfal u b'qoxra jibsa. Minn nhar il-ġimgħa sal-aħħar ta' Ġunju il-ktieb se jinbieħ bi prezz speċjali ta' 12.50 € flok 15 €. Kull min jakkwista dan il-ktieb qed jingħata b'xejn ktejjeb ta' attivitajiet għat-tfal. Il-ktieb jinkiseb mill-ħanut tas-Santwarju ta' Pinu. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.